Simon Busuttil liħos li l-iskandlu ta' żejt qed iseħħ issa u mhux taħt il-gvern preċedenti. Meta affaċċjat bil-mistoqsija jekk iħoss li George Farrugia qal il-verità kollha dwar l-iskandlu tax-xiri taż-żejt minn l-Enemalta kif inhu marbut jagħmel bil-proklama li ngħata, Simon Busuttil ma tax risposta. Għaddew sentejn mill-gvern Laburista u l-aħwa Farrugia baqgħu ma tellawx il-qorti. Xi ħadd irid jispjegalna għaliex. Busuttil li għal darba darbtejn irrefera għal dan il-każ bħala paraventu u tfih ta' tajn naqas ukoll milli jikkummenta dwar il-fatt li Lawrence Gonzi ma ddikjarax li jaf li l-mara ta' George Farrugia qabel ma taħ il-proklama. Proklama li ngħatat wara laqgħa tal-kabinett ta' gvern nazzjonalista li fiha kien hemm diversi ministri ewlenin assenti. Għal darb'oħra Simon Busuttil għażel li jinjora mistoqsija dwar jekk jemminx li ħadd mill-gvern nazzjonalista ma kien jaf x'inhu għaddej qabel ġiet ippubblikata l-istorja lura fl-2013. Tikkonferma li intom ma tkontux tafu b'dan il-każ importanti ta' sieħ mistoqsija. Minn flok jidher li għall-kap tal-Oppożizzjoni l-iskandlu qed isir issa. Dak li interessani jien x'qed jiġri llum l-iskandli li qed jiġru llum taħt gvern Laburista.